Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għażel li jkun negattiv dwar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro li ħabbar il-Prim Ministru it-tnejn filgħaxija. Mal-intemmet il-konferenza li fiha tħabbar dan il-pjan ekonomiku, Adrian Delija għamel żewġ intervisti wara xulxin fuq l-istazzjon tiegħu sabiex jikkritika dan il-pjan. Quddiem miżuri li jolqtu lil familji direttament bħal traħħis qawwi fil-prezzijiet tal-fuel u loti ta' voucher ta' 100 euro lil kull persuna minn 16-il sena l fuq, Adrian Delija kien negattiv. F'dan il-moment il-gvern għażel li l-familji tagħna ma jgħinhomx. Fil-waqt li msieħba soċjali u l-poplu rrimarkaw kemm dan il-pjan qassam ġid lil kulħadd, Delija kien surreali fir-reazzjoni tiegħu. Għax jagħżel il-ftit u jkun hemm ħafna illi ma jtihom xejn. Quddiem l-ikbar investiment infrastrutturali industrijali fl-istorja ta' pajjiżna b'allokazzjoni ta' 400 miljun euro, Adrian Delija kritika lill-gvern. Meta mbagħad niġu fuq il-viżjoni ta' fejn irridu naslu, allura hemmhekk we're lacking u bil-kbir. Delija mbagħad spiċċa jilmenta bil-pakkett ta' għajnuna li tal-gvern f'dawn l-aħħar xhur. Mela l-ewwel pakkett, it-tieni pakkett, it-tielet pakkett, il-businesses minn xahar għal xahar, il-business irridu jippjanaw. Mbagħad meta qal li sab xi ħaġa tajba f'dan il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, Delija prova jieħu l-mertu tiegħu. Gvern reattiv u gvern selattiv. U hekk għadu reattiv għax pratikament dak fejn jagħmel it-tajjeb għax inkunu għadnilu aħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.